Nar il-ġimal gvern ħabbar f'tejm li permezz tijaw. Il-port hilas rinunzi għall użu ta' krejnijiet minn terminal 1 Weski. din il-parti tal-port hilas jall-aktar parti, -parti fiċini il-residenti ta' Birzabuġa il sintku ta' Birzabuġa skot Kamilleri esprima soddisfazzjon tijaw ta' n-nis ta' Birzabuġa dwar dan l-izvilup. Ovvijament, dan investiment mod speciali il tneħħija ta' dritt li l-Freeport installa krejnijiet fil-West Key dak li jinsab l-aktar vicin il-residenti anqas minn 25 metru l-bot mill-ewel residenti ta' Berzebu dan jtina mod soddisfazzjon aktar accertazzjoni li l-gvern jtjara li l-operat tal-Freeport jimxie aktar il-barra u ma' jkunx viċin il-residenti. Dan il-ftajim jikludi u koll li ssir reklamazzjoni tal-art biex Terminal tu bejn nord u l-weski issir forma kwadra u l-operata roll-on roll-off ma jisirx bil-lejl. Per dan il-ftajim u koll il kol naraw li l-proċess ta' roll-on roll-off sir ikun ijat jgħaf fil-ħinijiet ta' bil-lejl. Allura kwenet naqqas automot, -automot automatiku u li ġenera din l-industria mod speċali fil-ħinijiet ta' bil-lejl. Intant, bedaw kol li u fuq sistema ta xor tu xib supply. Li permess ta' va li jitrakkaw mal l fil-port jeles jekunu jistaw jitfu l-magni tagħhom u n-flok jihdu l-elettriku mill-art. Allura, b mott automatiku u n-naqsu l emissjonijiet fl-arja u l-allura jkunem aktar serħan il-moh u aktar ambjent nadif għal-residenti ta' Birzebuġo. Il-Malta Freeport Terminals hija wkoll obbligata li tati kontribuzzjoni addizzjonali ta' 300.000 euro, pala parti mir-responsabbiltà soċjali tal-kumpanija biex jintużaw għal skopijiet soċjali f'Birzabuġa.